pajjiżek qed isejjaħlek u jekk int Malti trid twieġeb. Trid tqum bil-wifqa u tgħid hawn jien lest li nagħmel il-parti tiegħi. Aziz Kap, Viċi Kapijiet, Segretarju Ġenerali, President tal-Kunsill Ġenerali Ħbieb Nazzjonalisti. Xtaqt nibda dan l-ewwel indirizz tiegħi lill-Kunsill Ġenerali bil-frażi li uża persuna importanti għal dan il-partit, statista kbir għal pajjiżna li nsellimu minn hawnhekk. L-ex-Prim Ministru, ex-Kap tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Edi Ferek Adami. U minnu li din il-frażi intqalet biżmien xejn sabiħ għall-pajjiżna, ħafna minnkom tiftakruh, f'Ġunju tal-1982. Iżda minkejja li għaddew aktar minn 30 sena minnu tqalet din il-frażi, jiena nemmen sinċerament qed ngħidilkom li din il-frażi għadha rilevanti iktar minn qatt qabel. Ngħidu kif huwa minnu li il-mod ta' kif issir il-politika nbidel. L-issues politiċi huma differenti, l-istil u d-dera li nagħtu lill-politika huma totalment differenti. Iżda il-focus tal-politika, il-qalba tal-politika għandha tibqa' l-istess. Il-bniedem għandu jibqa' fiċ-ċentru tal-politika. Issa forsi din il-frażi smajniha ħafna drabi u jista' jkun li tlifna is-sens tagħha, imma dan huwa l-periklu. Għax jiġri jekk il-bniedem, il-persuna, inti, l-individwu ma tibqax fiċ-ċentru tal-politika. Jiżdied il-qerq, jiżidu l-inġustizzi, jiżid il-korruzzjoni, kif qal Chris tirrenna l-idea ta' xejn u xejn. U iva, issa naraw, u iva mekkiena ġari. U fuq kollox jibdew gawdu ta' ġewwa biss. Il-soċi ngħid li bil-mod il-mod hekk qed jiġi f'pajjiżna. Hija ħasra, hija tassew ħasra kif Joseph Muscat jittera b'maġġoranza daqstant kbira kellu ċans ta' dejjem li verament ibiddel l-idea tal-politika li verament l-aħmar u l-blu ipoġġihom fil-ġenb. Imma x'rajna f'dawn l-aktar xhur. Rajna vendikazzjonijiet sħaħ fin-numru kbir ta' transfers li għadhom ngħataw sal-ġurnata tal-lum sempliċement ma' nies li ma jaqblux ma' Joseph Muscat fil-politika. Jew għax mhumiex tal-qalba. Il-Swijisti Joseph Muscat, iva, il-mis-sektisti, kif ripetutament jekk titħad bin-nies tgħid mod imbagħad tagħmel ieħor. Din mhix it-tip ta' politika li konna mwedin. Żgur li mhux it-tip ta' politika li jien bħala żagħżugħ nixtieq jien bħala żagħżugħ nixtieq politika li tneħħi l-mibeda, nixtieq politika li dak li tiegħek tieħdu għax huwa dritt tiegħek, mhux tieħdu għax taf li dak li ieħor dak jirranġalek, nixtieq politika li tagħtini opportunità, politika li tħallini noħloq. Biftier jiena wkoll nemmen li dan l-istess sajta, dan l-istess messaġġ tiegħek bħala żagħżugħ tagħna żgħażagħ qed jagħmlu l-ħaddiem hemm barra, dak il-ħaddiem li forsi huwa distakkat mill-politika, li forsi m'għandux fiduċja fil-politika. Iżda dak il-ħaddiem illi għandu parti integrali fis-suċċess ta' pajjiżna, fil-kisbiet kbar li kiseb pajjiżna. U ngħidu jiena bekk appella kemm lil-kap l-uffiċjali tmexxija sabiex il-Partit Nazzjonalista jitkellem favur id-drittijiet tal-ħaddiem, favur id-dinjità tal-ħaddiem, għax ngħidu kif inhi. Minn dejjem kien il-Partit Nazzjonalista li kien il-veru tarka tal-ħaddiem u l-Partit Nazzjonalista li kiseb matul is-snin id-drittijiet tal-ħaddiema u l-Partit Nazzjonalista li dejjem x'mod jew ieħor m'għandniex perfett. Issa ra kif għamel u salvagwardja d-drittijiet tal-ħaddiem. M'iniex hemm idħol fil-merti tal-baġit, issa jekk wieħed janalizza sew il-baġit, mhux tal-li ma jsirx inċentivi konkreti favur il-ħaddiema tal-li ra kif għamel u l-faxxa t'isfel dawk l-iktar vulnerabbli akkisom tom bis-sieb komprensilhom l-isfel. Ħbieb tħassib ta' ħafna huwa kif il-Partit Nazzjonalista se jerġa' jkun l-għażla naturali tal-poplu. Għalfejn żagħżugħ li ħajvota l-ewwel darba għandu jivvota lill-Partit Nazzjonalista. Għalfejn anzjan li ilu jivvota għall-Partit Nazzjonalista snin għandu jerġa' jivvota lill-Partit Nazzjonalista. U fuq kollox għalfejn swieċed persuna li fl-aħħar elezzjoni għażel ħass illi jivvota Labour din id-darba għandu jbiddel u jerġa' jivvota lill-Partit Nazzjonalista. Għalfejn. Nemmen li dawn it-tip ta' domandi rridu nżommu f'moħħna meta nitkellmu man-nies, meta nixtarru naru dak li jgħidulna, meta mmorru fil-home visits, sabiex verament ikollna politika
li s-sir politika li għamlu għan-nies, politika li s-sir bil-bib. Jena, perswas li kif grazzi għal-Partit Nazzjonalista li ksibna l-indipendenza, grazzi għal-Partit Nazzjonalista li jibet niċċelebraw 10 snin l-iskubija tal-Unjoni Ewropea bis-sem ta' Nazzazak, ekk ukoll grazzi u permezz tal-Partit Nazzjonalista biss immexxi mill-kap Dr. Simon Busuttil illi verament jista' jkollna soċjetà onesta, soċjetà ġusta, soċjetà li timxi mas-sewwa. Grazzi.